Kelma kol-jum raj, l-espressjoni minn rajja. Il-kelma raj ġejja mill-arbi u tfisser fema jew opinjoni. L-aktar li għadha tintuża hija fl-espressjoni rajja f'idejja li tfisser li ma jikkmanda neħadd u mmexxi kif jidhirli u skont kif tara l-aħjar fil-fema tiegħi. Insibu wkoll żewġ espressjonijiet oħra bil-kelma raj. L-ewwel waħda hija meta ngħidu li dak hu bniedem bla raj. Jiġifieri xi ħadd li ma jkollux prinċipji u opinjoni u ma nistax issib tarf għax daqqa jgħid ħaġa u daqqa oħra. Il-kelma raj tintuża wkoll fil-qasam politiku meta ngħidu li Malta ħadet rajja f'idejha l-indipendenza. Ajdut antik li jagħti ġużigat huwa ir-raj u l-ħila u maħjar minn għalqa kbira li tfisser ir-rida u l-kapaċità u ma l-aqwa ħaġa fil-ħajja biex tikseb li trid. Raj. Kelma kuljum. Miġġublilek minn APS Bank.